Fl-aħħar snin ix-xogħol postal inbidel, fejn snin ilu kienu l-ittri l-aktar li jiġu impostati, illum il-pakketti buġġetti mixtrija minn barra l-pajjiż jimlew il-basket tal-pustier. Lejlet il-jum dedikat għal-pustiera żurna ċ-ċentru minn fejn tgħaddi l-posta kollha ta' Malta u Għawdex. Hawnhekk rajna il-proċess ħieħ li jibda billi ta' kuljum isiru numru ta' vjaġġi minn u lejn l-ajruport biex tinġib il-posta li tasal minn barra l-pajjiż. Da normalment fil-ħodu morru niġbru mill-airport u għara nofsinhar isir da xogħol tal-iscanning. Biex l-għada il-postiera u l-courier drivers tagħna joħorġu b'dawn il-pakketti u jqasmu fid-djar tal-Maltin u l-Għawġin. Il-kap tal-operat tal-Malta Post spjega kif riċentament il-kumpanija investit f'50 vettura elettrika li apparti li huma ħbieb tal-ambjent jiffaċilitaw ukoll ħidmet il-pustiera. Allura qed ninvestu f'vetturi elettriċi u li il-pustiera jkunu jistgħu jabbu daw il-pakketti f'daw il-vetturi elettriċi u barra li jgħinuhom li ma jġorrux dak it-toqol qegħdin jipproteġuhom ukoll daw il-vetturi mix-xita u mix-xemx. Pustiera li taħdem iż-żurrieq tkellmet dwar l-importanza ta' dawn il-vetturi li għalissa jintużaw fiż-żurrieq l-imqabba ħal-safi, ħal-kirkop, is-siġġiewi u ħaż-żebbuġ. Il-Baxter għena ħabba x-xita u ħabba t-toqol l-iktar għax meta konna bil-mixi kien ikonna ħafna basktijiet bit-toqol u pakketti għena ħafna. Fix-xita għena wkoll għax ma nixxarbux daqshekk. Fis-sajf ukoll għax ix-xemx mhux inkollu ġid diretta fix-xemx. B'dawn il-vetturi il-Malta Post għandha faċilità oħra li tagħti servizz aktar fil-qrib tal-konsumatur. Di tgħin għax inti ovvjament flok għandek vettura kien kollu ddur fil-lokalità hemmhekk inti dil-vettura marret darba fil-post office, imbliet il-parcel locker u allura hemmhekk qed ngħinu wkoll biex inħarsu l-ambjent. U qabel tlaqna mill-Marsa, il-pustiera rrakkuntat dak li ġieli tiltaqa' miegħu speċjalment b'dawn il-vetturi. Il-klib kważi kollha jagħmlu għall-pustiera u meta jarawna b'dan iktar u iktar. Ġieli anke tmur timpost titraw jiġbidilek mill-letterbox il-kelb.